Pawlu Xerri huwa bniedem li ilu jaħdem fil-qasam ta' diżabilità snin. Ingħata rikonoxximent għal dan bil-Premju Soċjetà Ġusta. Iżda l-kemm sodisfatt bih iħoss li għad baqa' ħafna xi jsir. Iltqajna miegħu fuq il-post tax-xogħol, wieħed miċ-ċentri għal persuni b'diżabilità li tmexxi l-Aġenzija Support. Inħossni sodisfatt, għandhom fiduċja fija, speċjalment mal-klijenti. Filwaqt li faħar ħafna x-xogħol li qed isir favur l-integrazzjoni ta' persuni b'diżabilità, sostna li din ma tiddependix biss mill-politika tal-gvern, imma wkoll mill-mentalità tan-nies. Hemm bżonn sforzi ikbar mill-individwi biex jgħinu lil dawn il-persuni iħossuhom aktar milquha. Kommoss fissrilna l-isfidi li jiltaqa' magħhom ta' spiss. Nies bħali għadhom lura n-nies. Għax tarom jibqgħu ċessati, jekk ma jilqux f'wiċċek. Iżda mhux kollox negattiv, anke jekk mhux biżżejjed tul l-aħħar snin sar progress sostanzjali fil-mod kif is-soċjetà tħares lejn persuni b'diżabilità. Fisser kif ikun hemm każi li dawn il-persuni jinżammu lura minn nies oħra madwarhom u mhux għax iridu huma. Is-soċjetà tkompli taċċetta lil dawn in-nies. Kif diġà qiegħda qed jaċċettawhom mhux bħal qabel fejn jarawhom kienu jirgerxu, imma bil-mod il-mod fl-aħħar in-nies qed jaċċettawhom u hemm oħra ħanejt xi ħaġa kontra mhux għal kulħadd se ngħid, għall-ġenituri. Hawn ċerti ġenituri li għadhom żallum bil-kemm joħorġuhom. Din ir-raġuni flimkien ma' oħrajn iservuh ta' motivazzjoni biex ikompli jaħdem b'dedikazzjoni kbira għal persuni bħalu u aktar fil-bżonn. F'ġimgħa fejn spikka dibattitu dwar l-integrazzjoni tal-persuni b'diżabilità fuq il-post tax-xogħol, Xerri appella għall-inklużjoni hemm ukoll. Għax hawn minnu kapaċi jekk ikun hemm nies magħhom tarhom multuk.